Starja ċara li dan kien il-baġit tal-elezzjoni jekk kif il-Prim Ministru Roberta Bella qal li ftit ta' xhur oħra u se jkun qed jiġi ġġudikat. Sur President, jekk hemm xi ħaġa li jien entużjast dwar hija li ftit ta' xhur oħra se jkun ġġudikat miż-żgħażagħ ta' 16-il sena. Verament entużjast. F'diskors ta' satejn biex iwieġeb għad-diskors tal-Kap tal-Oppożizzjoni, Robert Abela għażel li njora għal kollox ir-realtà li qed jgħixu ħafna Maltin u Awċin. Diskors li nesa dawk l-aktar li qed ibatu, dawk li tilfu lill-maħbubin tagħhom. F'20 minuta l-Prim Ministru Robert Abela nesa lil dawk li huma morda bil-virus li ħakkem lil pajjiżna, lil dawk li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva, lil dawk kollha li jinsabu fl-isptarijiet, lil dawk il-mijiet ta' persuni li qegħdin fi kwarantina. Minn flok id-diskors ta' Abela kien immarkat minn botta wara oħra diretti lejn l-Oppożizzjoni, diskors li aktar kien moħħu biex jipprova jirredikola li minn kellu quddiemu l-Prim Ministru milli biex jindirizza l-materji importanti u jserraħ ras il-poplu Malti Għawċi f'dan iż-żmien ta' sfida. Meta ma kienx qed jitfa' botti lejn l-Oppożizzjoni, Robert Abela uża l-ħin biex isemmi kemm kien gburi, kelma li smajnija numru ta' drabi tul dan id-diskors. Intant Abela nesa jsemmi l-miljuni li qed nagħtu lil Stewart, nesa jsemmi l-proġett skandalus tal-Elektrogas u l-flus li ħallas il-poplu Malti Għawċi għal dan il-proġett biex daħlu fil-bwitt ta' persuni qrib dan il-gvern. Nesa jsemmi l-iskandlu tal-Wind Farms biex f'kumment pjuttost surreali wara li l-gvern laburista għadda mill-akbar kriżi politika fl-aħħar snin minħabba governanza xejn serja, il-Prim Ministru ħass li kellu jiftaħar propju b'dan. Imma l-governanza tajba tiddistingwina lilna. Il-gvern tal-governanza tajba rġgħu isimgħuha. Lill-frontliners Robert Abela ftakar fihom biex jgħidilhom li ħaqhom il-paga li għandhom u jgħidilhom li ħaqhom dan u aktar. Minkejja li fil-budget imbagħad ma ħasibx qasal euro wieħed biss ekstra għalihom bħala sinjal ta' gratitudni u inkoraġġiment. L-Awċin ftakar fihom ukoll b'żewġ wedi oħra li ilhom jissemmew, dik tal-fiber optic cable li ilu ġej snin u dik li l-Awċin kollha jkollhom xogħol f'Għawdex, weda li l-Awċin ilhom jisimgħu u jistennew. Iżda mbagħad skit totali dwar il-fast ferry f'Għawdex li ġimgħa ilu issemma għal darb'oħra fil-budget u li sigħat biss qabel id-diskors tiegħu reġa' sabħaj tal-Briks quddiemu biex reġgħet twaqfet it-tender tiegħu. Fid-diskors Abela ftaħar li ħdimna pandemija sħiħa bit-teleworking anke jekk imbagħad fid-diskors tal-budget, diskors ta' 20,000 kelma u 114-il paġna, din il-kelma tissemma darba biss. Intant fis-satejn li għamel jitkellem Robert Abela ma kienx kapaċi lissen isem Joseph Muscat biex fl-unika referenza li għamel għalih u semmih biss bħala dak li ġi qabli.